Din istorja ta' kuraġġ fi ftit kliem. Grupp ta' Maltin ġabru fondi biex telaw is-Serbja, xtraw prodotti bżonjużi minn hemm u qasmuhom lil minnu l-aktar fil-bżonn f'kampijiet ta' refuġjati. Alba Kawkija waħda minn dawk li flimkien ma' SOS Malta telat is-Serbja, pajjiż li fih f'jum wieħed ġieli waslu 8,000 persuna ifittxu ħajja aħjar. Is-sitwazzjoni fis-Serbja diġà mhix feliċi, hemm kriżi ekonomika u n-nies mhumiex sinjuri. Timpressjonak il-fatt li għandek transit camp fejn ġewwa hemm attivitajiet li qed isiru taħt l-umbrella tal-gvern, imma barra hemm queues twal ta' nies li qed jistennew bil-kwiet biex jidħlu biex jirreġistraw, ma kienet tagħmel ix-xita, barra kien hemm attivitajiet minn kollox, kien hemm min qed jirranġa kċina bażi volontarja, kien hemm post fejn l-ommijiet jistgħu joqogħdu jistrieħu ma' trabi, u kien hemm ukoll ħafna nies li qed jippruvaw jitellaw min qed joħroġ mit-transit camp fuq coaches li lesti biex joħduhom minn naħa ta' Belgrad tas-Serbja. Ġifieri hemm ħafna affarijiet jiġu fuq xulxin, ħafna organizzazzjonijiet jaħdmu fl-istess post, ħafna nies. Alba tgħid li ddomina fuq kollox sens ta' ejja, wkoll sens ta' kalma, ta' solidarjetà. Ħsieb li qablet miegħu interpretu Serba li tgħix Malta u li marret tajn lill-SOS Malta. Our experiences have been heartening, encouraging, because we see people collaborating, helping each other. We see this community aspect of it. Il-komunità Serba f'Malti hija waħda mill-ikbar li hawn f'pajjiżna. Kien għalhekk li SOS seta' toffri l-għajnuna għaliex sabet ir-riżorsi umani meħtieġa bħal ngħidu aħna interpreti. Biex l-ewwel vjaġġ kien possibbli, SOS Malta ġabret sa 11,000 euro, ammont li bilkemm jibda jissodisfa l-bżonnijiet tant tanġibli. Il-grupp qed jippjana t-tieni vjaġġ u l-karba l-għajnuna se tiżdied ġmiela. Ix-xitwa f'pajjiż bħas-Serbja tafturi snina sew. L-appellu biex min jixtieq jgħin jagħmel dan permezz ta' organizzazzjonijiet li huma stabiliti diġà sabiex l-għajnuna tkun indirizzata lejn fejn hemm bżonna.